Għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Doqqu niben, kantaw bil-ħna ferħana bħal ta' tfal. Neħħu l-piki minn flok stenna illi taqla xi rigal. Dan għalix, dan għalix. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Ġewwa qalbna Elena li ġib miegħu il-bambin. Darba f'sena donna l-paċi tarġa saltan fuq il-bnedmin. Dan għalix, dan għalix. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Nofru mela l-imħabba tagħna kollha lil xulxin. Bekk ħajjitna nistgħu ngħixu aktar ħin jagħtu l-isnin. Dan għalix, dan għalix. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. Doqqu niben, mux li kien miliet is-sena kollha. Għasmin il-miliet, għasmin il-miliet, ninsew il-gwerer, ninsew il-ġlied. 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 Proset hemmhekk Għasmin il-miliet hija kanzunet oħra li intom tistgħu tinslu f'SMS fuq 5-0-1-4-9-9-7. Jien minn hawnhekk u fisem it-tim ta' produzzjoni nixtiequ nirringrazzjaw mill-qalb il-Lexstand, il-Charles u l-Godwin u l-Greenfields, il-Carmen u l-Joe li għattajtu l-ħin maħna l-lum, kienet ta' onur għalina u koll, u zgur kienet ta' onur għalikom li segwejtu u koll l-Greenfields u l-Lexstand. Minna unek nishtiqu najdu grazzi l-Audio System, Portelli and Pisani, The Schmitz Megastore tal-Imriħel, għat-tizin tana, Hotspot Magazine, Stage 9 għal-Makeup, il-Kortile, Gino Gallia Photo Artist, Pizza for You, Music Link, Bristol Portolese, Glamorous Entertainment. The Entertainers jissuġġerixxu lil dawn l-ispettaklu ikompli pawen.